L-ostra di. Xi m'għandix tfal tates għandi. Nej għandi. Wieħed jismu George. George. U l-ieħor jismu Charlie. Semmejthom għall-familja reali. Kelli waħda jisimha Diana ma miskina. U naħseb għalhekk m'għandix tfal, għax kemm inni għandi żewġ tiqtates, tant qabżu l-tiqtates li jaħseb wara ikolli tfal x'nagħmel. Fejn taf, il-ħin kollu jagħmlu li dal-ġiex tiqtates. U isni din hija esperjenza ġdida x'jiena meta kont ma' mommi u ma' missieri irabbi il-ħamiem. U l-ħamiem u l-qtates ma jmorrux flimkien. Fil-fatt dejjem kelb kellna, daqshekk. U vera, ta' missieri jien għandi suspett li kien iħobb ħafna iktar il-ħamiem milli jħobb lili. Il-ħamiem kellhom il-twieqi tal-aluminium, kellhom il-heater, nafx xi żikk jambuh bir-rix il-heater imma insomma, u kellhom il-brettalyzer biex isaffilek l-arja. Jien fil-kamra tiegħi twieqi tal-ħadid, bar ta' Kristu u b'missieri fuq is-sigaretti f'wiċċi kont. Li darba mort ngħidlu għatlu pa' inti għalli jista' jkun. Jaqgħu tħobb iktar il-ħamiem milli tħobb lili, għalli dawk meta nitlaqhom dejjem jiġu lura. Għatlu tlaqni u niġi lura. U minn dakinhar beda jitlaqni l-Marsa, l-Bypass, Santa Vendra, posti per-ħalfar meta jkun hemm il-motor drum hekk. U supermarket ġieli tlaqtu tfaġġu supermarket. Kera, Eżempju, dat għal-mosta li għadu kif fetaħ, għadu attenti għax teħx kemm jintilfu tfal qegħdin. Fil-fatt hekk jismu pa. Għalhekk jismu. U tates huma differenti mill-klieb. Għax eżempju, kelb, jgħid jagħmel xi ħaġa żejna, oj, x'int tagħmel? Jitfalek dembu bej saqaħ, isu liblaħ, jitlaq, u daqshekk. Tixxeba gazzetta u lest. Il-qattus. Mela l-ewwel ħaġa li jagħmel isiblek l-iktar ħaġa li tiswa flus fid-dar. Lila jkun irid. Da s-siġġu eżempju. Jibdilek minn fuq. Iqabbad id-dwiefer. Inti tkun ġej taraħ qed jagħmel għall-biċċa xogħol. Charlie, iħares lejk. Speċi ta' xi żik trid. Jikkalkula bl-eżatt kemm ħaddhom biex ittiel u kif tasal ħdeħ jitlaq. Sakemm tmur ħdeħ u tiġi biex issawtu tagħmillu xi ħaġa, issibu hekk. Bħal ta' Puss in Boots, hekk propju. Isu tajmin bużuttit, għajdi se tagħmillu mbagħad jiena. U vera għandi suspett li għandi qattus nazzjonalist u laburist. Vera, jien fil-għodu nxil gazzetti u għek, għaljon fuq il-mejda tal-ċina. Malli jara n-nazzjon, fuqa. Mux il-kulħat l-orizzon, dawk xej, in-nazzjon bil-fors. U jien tefa jħares leja hekk. Ma jifimiex miskin. Ma sin-nazzjonisti ma jifuha ġifieri. U liħor laburist. Għax kull darba li niġi biex impoġġi bil-qeda, minn tant siġġiet li mjieħu tiegħi. Min hemm tinduna li laburist għax ma jistgħux iħallu siġġu wieħed imġiddem dal-laburisti. Insomma, però ħelwin, u bihom tabbi, wkoll tates biex inkunu għedna kollox. X'eżempju, jien tiegħi ħadd il-George, ħadtu biex insowwih. Dil-kelma ma nistax nifhimha, x'inti ssowwi, eżempju tmullek il-bozza d-dar. Ma inti tmur, taqla l-bozza, poġġi l-ġdida u twaħħala. Da miskien ħadnieh, neħħejl nilu li kellu, u qed ngħidilkom l-ewwel biex ġifti għaw sirt naf xi ġifieri meta tkun bla bajt. Ħaramejja kien. U mbagħad kif ġifti għaw għamel dik il-kwarta. Madonna, ċerta u kienu jien. Min missom li? Fil-faġġi jisraq li xi ħaġa, hekk jien naf jaħbilli l-alloġġ jew xi ħaġa. X'tgħidlu? Se ngħidlu, ngħidlu għax ħadd li l-alloġġ,
Biex jgħidli li ħadd l-bajt. Però nieħu gost meta mmur għand il-vettek bihom kun hemm kull mara hekk. U biex jinjaraw kek b'annimal ħelu jiggustaw kien nisa, fimt? Ġejjin ġiet waħda minn tas-sima kienet ħelwa għadli, "Oh, how nice! What a nice pussy you have!" Għattela, "Hej, tiegħek ma jiċċajtax laqqas, eh?" Good morning, children! Ja, ħasra, dak kien żmien meta kont l-iskola u kont nidħol kif nidħol iqumu bil-wief ngħidulhom good morning, children, jirrisponduni good morning, teacher. Ejja nagħmluha waħda, nidħol nerġgħu nagħmluha please. Ara diħel! Tidu tomu bil-wifa! Xkun jom għint? Bżajla! Ma tinsibu jgħed pal bżajla u qabel joj bul taħtu, joj jirremetti, joj inkella jaqbad jibki ma nkunx jien. Dak kien żmien. Meta l-itfal konna naħruhom aħna t-teachers, itfi, x'balex naħruhom. Kemm konna ntuhom, tant kienu jirremettu tfal bil-biża' illi kien hemm wieħed ma strurax xaħdejna, ġieli kien joqgħod jinċana serratizzi apposta l-iskola. Illum ishom paċoċċi tfal ġew. Jitħaq, anka l-ommijiet kont intihom daqqa ta' pointer, issa ħammur ngħid l-ommi tiġi ommu u tkun biċċa waħda magħna sewwa millek is-serje ma qalaw ġo fikom. Jew l-ena tiegħi ikollhom il-basket ngħidulhom iġibu l-kodba kollha u laqqas jużaw wieħed imġiddem. Konnu pjaċir narhom mawġin u som in-nani ta' Snow White. Ħajħu! Naf. Temmen, ma kontx nagħlmek għalejlek. Temmen illum mbagħad keċċewni lejli għax qaluli mental instability. Wajma. Isni jiena medukajt tfal, u issa dafawni hawnhekk. Ġodar tal-anzjani u l-moħrija li kont nagħmel l-tfal issa qed nagħmilha lill-anzjani. Inbiddilhom il-pirmli. Nagħlqilhom id-drip. Dawk li jibatu bit-zokkor nagħdulhom il-kejkijiet. Hekk. Min qed jgħajja ta' wara? Dans! Iktar ma tagħmilhom daw ix-xju, iktar jgħidulek u jkunu jriduk ħedehom. Dans! U ġej! Dans! Dans! Aw, Ġenovese, inti tittiekol? Iva serga Hampton. Lesti! Dan taw. Roger Ġenovese, ibati bid-dimensja, wara ġis sekondi jkun nesa kollox. Roger! X'qed tagħmel bil-fardal li nġakilt? Iva, mela xejn. U kienet ngħid jien qed inħossni mimli. 3 ijiem li ma nitimgħu. X'ġuġi stellina! L-oħra, din Graziella, għamlet żewġ hip replacement, knee replacement, traxkament 2 tal-ġebla u bypass. Imma da trejt, Issa Fjura. Fjura zebliega, ma Fjura. Jaw. Xi trid, grazz. Isma, ħuħubni għant il-beautician. Xi tittamel, Mindu Frejja. Xa tagħmilhom dil-ġimgħa? Ħanamlhom tal-membri parlamentari. Kif? Da ħanamlu Policin. Policina, x'loħxu? Il-da Manuel Mallija, bang bang. Il-da Joseph Muscat. Il-da Jason Azzopardi. U il-da Mario Gallia. Il-da
Joe Mizzi tal-linja. Bil-lift. Joe Debono Grek le Marlina ħjani fil-dom. Imbat da Silvio Parnis u da Lorenz Gonzi. Imma dak ma telax. Imma da jitla ta' Bas, Xi trejt. zgur kilt U kilt! U xkilt? Ħut. Ejwa, għadhom jinxtammu. Isma' ħi, oqgħodu naqra fil-gallerija, ħamulna naħbeb u edewha, ejja, ejja. min neħħa l-podġaman. U l-barta wajja l-ġewwa law. Id-minit. Jingrazzjella tal-babas. No thanks. Le, jgħajdu li ek tal-babas. Jista' jkun, pero jgħidu l-ek ukoll no thanks. Ġej il-funeral ta' Grazzjun. Iwa ta' jafna bes qabżamma l-ewwel irid immur il-funeral ta' xali. Umbat għand il-grizma tal-morda tal-Ippu. Għastidinni u koll. Umbat għandna reunion tal-bypass. Ta' Santa Ventra? Le, dawk li konna milna l-bypass fl-imkien. Sabiħa, ħelwa l-ħagġa. Isma, jek tmur ġib li Santa xinfaddalhom. Mela, le, sanajdu. Jien diġà l-estate, l-estate ir-ritratt tal-fuq is-Santa tiegħi. Dija, Ora, kem ġej polit, proset. ovit. Mint laburist bil-flok tal-Labor, yes? Le, nazjonalist. Imma l-menu hekk jekk jgħaddi nazjonalisti jgħidu ejja, ġibna ieħor u jagħmlu naqa' kuraġġ. Imbagħad għandi wkoll Da, toħroġ il-mejjet minn hemm? għandi s-Santa l fuq il-qabar ukoll ara. Ora, kem ġej ritratt. polit. Dakx għaddisu. Dak gaffarena. Aha. Xtembi ma għaffajna. B'saħħtu fl-art, forsi anka fis-sema fejn taf kemm jaf nies dak. Nin, nissib il-ħwejjeġ mitlufin. Nitolbok, sib li id-dentira. U ta' dajin, naqna millek fira. Ma sibtuċ id-dentira tijaju. Ups, naħseb li diti jak ta' Ħanara. ċekja. Ekko, ja. Għaller wieħ tal-purgatorju. Jaqaw inti kilt il-ħut? Iwek għandikum. Għatintomu, għatintomu. Isma mkissra edha l-luma xkienna l-uba netbol. Kem ġejtu? Fimni laqas bisħarġu kienem il-Little Sisters, aħna konna Little Sisters of the Poor kontra tal-klausura, ħadni għawa cover ġajna. Issa ħammur namel daqxej Rosario, pipi u sodda xajjina wis. Mela daw kif jiġu. Tiflina ġili nibda bis-sodda. Mbatt pipi, mbatt nejt il-Rosario. U n-ners jidaj. Id-dajba xik, ja nasra id-dajba xik. Mela Lorenz Gray jidaj. Isma, ħuti aħjar li tolbu għal-Carmen għax ħatħallina dal-lej daqs kemmi batuta. Carmen xikluna. Carmen xikluna, ħatmut. ħatmut. Ejsa. Ejsa. Għasra għam għadu tabi kbira. Kella bżon tmut illum għax għada funeral wieħed biss għandi. Mietet ja ħasra la jaħfri la witi għal-glorja tal-ġenna. Użub. Ġara mela tkun tħobba daqsek. Kalla t-tini 50 euro dik id-demel. Isma, tejtni kol xaħġa jien. Iwa ħasra mux ġakilt, inti kilt il-ħut, kem ħatikol? Ejwa bil-ħaq, għadhom jinxtammu xomma. ħanara, anka jdilku għadu maħsulu naqra sabi. Ara minnem. Dak mux id-dem jitħol għal-Eurovision għab ma jirbaħ. All right. Xismek, boy? Boy. Cleanse one here. Cleanse one. Xkien?
Kien zman! Kien żball, miski. Jamlu s-seks qabel iż-żmien joħorġu dal-iżbalji. Kieku jien tal-konsumaturi mur flokommok dak il-pasta ta' ġesem. Bil-kitarra jaw tanni! Le, le, mandi band. Għandek band, anka jien kelli band ta' Sisters. Konna tħallna l-Eurovision, un batatna l-ħanirpu għax kellna l-isqof maħna. Anka Joseph rebaħ. Imma Joseph għandu l-qaddisejn. Ux qaddisejn għandu konsulenti fil-raba solari. Ejja, ma b'paga tal-qaddisejn, Jessajkom. Ejja, ġifiri ġajja ħatanninna jew. Le, ma nannix, ta' Mela l-għala stamel, sit kantanti. rock liktar. Rock, Rock. rock, u xikun dar rock? Si bastorbju. Rock. Kif ikun? Għal-tajra roskor rock ikun. Għanna soru, sisterira, teħx kemm maluqa fija nfisa konven. Le dira li għetnejt ma tanċi maluqa fija ma miftuħa, ħafna miftuħa. Għara, tiġi ndoq il-kom bieċa. Iqaf. Jien għadni ma smajt xejn, beda jew. Iqaf, hija xien naf kem xaħħamt nis biex tħaltaw ġew fil-ħomi keċċuni. Jaw il-poliċejna x'donnu tbaċċaċ naqra dak, jaħasra. Għara, tixnu jkun kif tisfnu r-rock. Mela. Nisnu. Ej, drejt jew le. Mela. Għara, ta' ma ħanoj, l ma tittamlu, Ejja. tu tiftu saqajkom ekk, għara. Santantni, nissib il-ħwejjeċ bitlu fejn. Kollox ħassib l-lum, jaħasra. Sambat. Umbat. Umbat tridu. Tridu t-relaxjaw, tajjeb, u tagħtu braskom ekk. Kemm tifilħu? Il-ħani. Madonna tal-grazzja. Alright, oh. Ġibdet li l-arja. Jaħasra. Ek ġifiri. Ek il-rock, jaħasra. X'namlu? Daqinna wahda, hi. Alright, għara. Għanamlu għamal mużika tajjeb. You cruel device, your blood like ice. One look could kill my pain, your thrill. Sint maħnuq, hi. Miskin. Le apposta namela dik, apposta. Maħnuq apposta. Mux tab xej ma jirbaħx il-Eurovision. Imma jammurru lem. Emmen fil-mulej, ħalli jgħinek ta' qalbi. ċuċata l-mulej ma jemmenx fiħa jimxi. Isma boj. Jena kilt il-lum. Ma nafx ta' ġennuni. Isma, xkantajt l-ewel. Poison jisma. U jien nistan kanta? Titkanta? Ejja, Ejja, tkanta wahda. ejja. Ġili kantajt inti. Insomma ġili kantajt. Naf ix-xawen noqgħod ninħana u hekk. Ok. Ejja. Tajjeb hekk għalik. Alright? U sa kif irid inkanta? Maħnuq hekk bħalek. Pali. Tajjeb? Tajjeb, ejja. Ejwa. Tikber this year جسمك انسيه برملي كل يوم بيش تقول الدوم اش قلبي عينا عملو
dawn biex nitla taraċ isni fija sagra. Pero l-importanti li jemmadu sod bil-Viagra. Viagra u bija nammel satejn bil-Viagra. M'għandekx ċans li tnislu b'xejn. M'għandekx ċans li tnislu b'xejn. Zobni, hada rock. Oħġba? Ejwa, zobni. Tajjeb, Allura, xidda iktar allura. Pop, funk, rap. Tejt, immorru nifqaw wieħed. Ejwa ta' għax għand il-ġuħ msomma leb. Bil-ħaq, jina qed nitħanser wis illu ma xkilt il-ħut. Ħat tixxomma. Ahi, deserta. Aħroġ idek, x'qed tagħmel? Dik raqdet. Qed tara kemm fortunati, Intu għol. Isma, għanna bżonn illi kieku intella win xi ħadd minn dawk illi aħna insejħulhom jekk jogħġbok. Għażel il xi ħadd il xi Nażel minn ir-rit, għandek jiena kieku nażel minn tan-nofs għax tipo dak użajnihom daw imsieken, użajnihom tan-nofs għadhom friski. Naħseb il-dak, ta' Il-dak. dak. Mhux hu ħallas 10 euros. Ejja sabiħi. Toċab ċejpa. Ejja la. Idħol ġewwa, sambadna lek x'nagħmlulek. Se tagħmellu. Ejja la naffejsa, wasal-moment. Mela Sinjuri Sander għandu problema. Ġvera ġi. Jalla għada. Le, ma dik il-problema, tifhem? Illi ilek ħafna tipprova issolvija, imma ma rnexxilekxu. Li? Uwe, dik, le, ma għax. Il-mara tiegħek qalt li X'għartlek il-mara tiegħi? fuq il-metodi differenti li lkom tippruvaw Għaltek il-metodi għadet tispjegalek u anka suġġeriet li jiena ġibtlek xi pinnoli. Jekk mill-blu ġa provajtom ta' ma jagħmux. Le tal-irqat. Mela x'ma nistax norqod qed tgħidel. Għas ngħidlek fejn mor brasi. Sa nagħlaw. Jien għandi dal-makkinarju apposta. Headphones ilbishom. Illi permessa dan il-headphones jiena ħanidħol ġo moħħok u ħankun qiegħed qed inkellmek direttament għal ġo moħħok u ħanali. Sander, Aw? qed tismani? Aha. Sander, Aw? ikkonċentra ħanozza tlieta u ma tlieta inti ħataqqa fi trans, alright? Wieħed, tnejn, tlieta. Sorry. Ġara. Hemm trans. Ja fi trans. Mhux trans dik imma raqda tqila li ma tkunx tista' tiġi minna wieħed, tnejn, tlieta. U sinjuri, Sander waqa' fi trans. Tant hija trans fonda illi aħna nkunu qegħdin ngħinu ħanitfu fid-dlama hawnhekk illi joħlom. Sander kull filgħodu meta nagħmlu l-breakfast show dejjem jgħidli illi hu ma joħlomx. Hawn ħafna minnkom illi joħolmu u oħrajn illi ma joħolmux. Sander wieħed minnhom. U jiena ħanġielu joħlom. Sander! Aw? Qed tismani. Iwa. Mela, jiena nixtieqek illi taħseb fl-ewwel post li jiġik f'moħħok. Fl-ewwel post li jiġini f'moħħi. Ejja, l-ewwel wieħed.
Kastilja? Kastilja, inti, all right. Kastilja, ma jimportax. L-ewwel post li ġik moħok huwa Kastilja. Issa taħseb f'persuna li jekk ma tafx għala taħseb fija. Li forsi ma tantx rajta? All right. Għala da, joġbokx. Ejja. Ħana mister, idħol naqa, please. Idħol. Ħares il-fuq, xejrinna. Issa imtet naqra. Ma flajru. Imtet u poġġi fuq il-ħoġor tat-tieqa. Iktar l-isfel, please. Iktar l-isfel, emittiqa ek, prosit. Iktar l-isfel, mela dan kien raġel imdejjaq ħafna anke jidher minn wiċċu. Illi ddeċida li għal xi raġuni oħra jmur fuq waħda mit-twieqi ta' Kastilja illi kien daqsxejn kbir għalija, ma nistax nifhmu għalfejn. U ddeċida li jtija minn hemm fuq. Issa kif kien ħajja tissalt, prova tissalt. Ħadd issalt. Qabad jippanikja. Ippanikja iktar. Ħafna iktar. Iżda xtaq illi ma jmutx u għalhekk għajat lil Spider-Man. Għajdi. Spider-Man! Għaw? Għal lil dan ir-raġel fil-ħolma tiegħu stess. Bisserja taħħa taqbess fuq il-pjazza għadna kif għamilna? Tebbaħħilna jew? Le, ta' mhix ġennati. Jaw, miżżewweġ. Kemm għandek tfal? Il-mara l-problema. Il-mara l-problema. Allora, ismani, ir-raġuna. Noħorġu bil-mop minna, uġi bil-mara. Olek, Spider-Man salva lil dan ir-raġel bil-galbu. Għamel pali, ta' miex movimenti bruski. Aratti, għaxemmek ġiri ħorġu. All right. Araw kanna issa, ara l-kanna. U sinjuri! Kważi. Issa, naqra ħra. U sinjuri natu ċabċipa Zom! Għax għandu l-kanna f'sormu, ċabċipa l-Spider-Man u l-vitma! Iżda, meta minn għalina li kienet lesta l-avventura kollha ġara, illi fit-tieqa ta' Kastilja reġa' instab raġel ieħor. Sieħbi, x'qed tagħmel hemm? Isma', jiena kilt illum. Maduf kemm għawuli hawn. Sorry, dik bil-biża. Tos inkwieta ħan salvak jien! It-minute! Jiena Spider-Man. Abbab miegħi. Kif? Abbab maw. Ejja. Abbad. Ek, korret. Ara l-kanna xeżatteta. Ma tofx biża! Ejja, wasanna. All right. Signori, oġbitni di tal-ħolma, nilqafu il-park lil-ħabib tana. X'ismek fuq kollox? Chris, xabċiba lil-Chris. Tista' tmur, intu kol għandek rigal grazzi għal George, all right? Ajma, tħalt fija l-ħolma. Sal-kostum. Jiena vera, ma tantx niftakarhom il-ħolm. L-iktar waħda niftakar sew, niftakar hekk wara lejl qomt baw kollu mxarrab hekk. Vera? U mort nistaqsi n-nies, x'inhi? Wet dream. Wet dream. Għallu li għattu kif tindun ikun wet dream. Għallu ħaġa kun mxarrab, all right, correct. Għalli t-tini ħaġa irrid ikun hemm mara fin-nofs. U vera, għax kien hemm il-kunjata fiha. Allora kif ix-xarab, titun x'man ix-xarab, ċadda web bil-karozza ħasila u tant ħadd li bil-taħti bid-dak.
fazi ismi. Xfazi kif jien ħaramej. ċanna fazi. Il-lejl tal-fazi kollox iġib miegħu. Nisa, xorb, zabil u ġieħ taras. Fazi! Ajma jasra. Ajma, mela, dal-lej kena il-ħem parti tal-irġiel. ħem parti. ħensir zibel mejjed. Fazi! Jaw, il-pini ħajamela ħajjizzewċ u għamilnu dal-parti. ħadna pjaċir ta' tant ħadna pjaċir, lissa mux ħajjizzewċ. Ġibtlu wahda russa jemmentux, ġibtlu wahda russa tant għalal daħala fl-Europa. Ejja, Fazi! Pero saret norqot, għaxadda xol u ġat keċet minn xissi ġobbijiet għax netħklom ħaramejiet. L-aħħar darba qlat warning. Mort tal-autobus del-Lejon, jenna xufjer. Mort maħħom u ġi għalli għasad nibdejt nsuq. Fazi, id-dara jgħat ħarat, lo kif indunajt. Għalli jak tlajt fuq il-fintana ta' tritoni flok fitrak. Unbat kelli ġobla Meri kważi vet, Fazi, Kont nejn it-tabiba tal-annimali, għat li mur ġib sampil mill-ħalib tal-baqra. U jenna Red Bullijiet, xorb, ġomok, vitkiet. Mort u sampil tal-barri. Ma nafx sampil tajta, naf li kien ħajġenna l-barri. Fazi! Insomma, mbatt il-pinni senna ħaramejtin, irbat neħarwin ħuta mal-lajt, sintu tiħel paċavillu għamin l-uddu, dizat mal-aħmar. Għalli kif jaqleb aħmar, diġik naturul tajt u z-zuab. Pero għal-ħabib sal-bib, Tel-għuni kolla paċavillu wahdi, kolla wahdi. Għaxinak ma namil sal-erba daqs li kukum maħreċ. U kolla abbandonawni, sal-erba ta' wara l-ofsenar, fazet. Li jafaz, mela lejn is-sija, is-satej, insomma, kaktar is-sija bdejt imbatti. Proprio naħseb anka s-satej, għax għamilt sija biex imxejt mill-ħavana sa' klik. Sija għamilt. Tant kont ħara, ħadrani, kont testa ninkredibil ħolk. U għemmek wasal li żmien kelli bżonn nieħu naqa' sostanza Fazi. U sostanza mhux fruttu ħaxejx ta' ekstażej Fazi. Ara, waqfu, u ejjan waqfu dil-injuranza Fazi. Ejjan ammettu, tfal tagħna jieħdu l-ekstażej Fazi, vera? U l-injuranza neħwejja ħanna l-mulġanituri Fazi. Meta jkun hemm it-tfal jgħidu il-lejla namluwa. Ġifieri ħajsiru ħaramaħta dak il-lejl. Il-lejla ħankala tnejn. Ġifieri ħajieħdu żewġ pirmli ta' sfin Fazi. Jew il-lejla qed jitawġu l-ħbib tiegħu. Ġifieri ħaddu l-ekstażi u għax meta tieħu l-ekstażi. ċab, għax taf x'qed ngħid. Kelli jarusa tijaj Katjuxka, kienet tijaj u taħafna oħrajn. Ejja, fis-sawt ngħidu l-pipi kienet tuża. Ejja, di tant kienet tkun mawġa. Illi ġiela ħadd tant omma ġol bagol. Għax ma kienx tidħolli fuq is-sejt. Insomma, ħankom mort il-kliks. Kun hemm avukati u notara fil-ħinijiet bikrin ta' filgħodu. Kien hemm ħsara kbira. U jien ommi dejjem tgħidli, ibni, oqgħod attent li ma jitfgħulek xi ħaġa fid-drink. Jiena l-ewwel ħaġa li għamilt is-Sniper Grills. Mort xtrejt 10 drinks u xarritthom mal-klabb kollu. Biex forsi naqbad waħda mqar Fazi b'xejn. Kieku kien hemm xi ħadd li tefali pirmla mġid ma jas. Ħadd. Mbagħad sibt wieħed. Mort, senjura, inġelli blajt waħda. Ekstasi, ta' mux ta' towing, minn daw. U jkun hemm ta' Mitsubishi Ghost, hemm ta' Salib. U sibtu għed għandu il-Ferraris. Il-Ferraris. Ejja, laqamija, ejja, għanħdu wahda flimkien. Permla ta' mux affarijiet. Ejja, la. Umbat ħadna wahda. Ejja. Waħda lik u waħda lija. Ejja, tu għacċabċi, pajħasra, xaw silenzju. Waħda lik, waqat waħda ħallija, samba ġibura ġaħadik. Tajnija? ċatwas? Xieħju, għal-bidu, ma fas. Bat tibda tisma l-mużika, tfali. Tija.
Umbat jiġi soffa. Umbat jiġi l-moment meta tibda tisma' l-mużika jsek. U tibda ġitawe, iktar. Il-ħanżira di tkolqat maħad, fazi. Umbat jiġi punt minnom mill-li taqqa laughing. Tibda tanna il-kupejja. U tuqgħod tiftija ma' nies nintaqgħu għada ta' nintaqgħu. Anka pitata nintaqgħu. Jekk ma ssibx nies, tintafa' titannaq mal-speaker, mura nqonaqa. Issib avukati kulħadd mal-speaker. Għanqonaqa l-speaker, tija naqa music. Taf di żgur ħadet. Żgur. Ejja law, grazzi Zabi. Ħadd mu qed toħra. Ejja ha. Isma' għandek la rosa. Aqbad umur tiħ waħda xekk imur l-affa. Ha, ejja. Isma' qodlu attent għax l-irġiel jekk jieħdu minnhom. Oj. Limu l-arus tiegħek. Dak, u mela toqgħodx tinkwieta kollox hekk ħajibqalu. Fażi! Fl-aħħar ħanikol xi ħaġa. Issa żgur li ma kiel xejn. Jien blaj tal-pillola tal-pressjoni. Naħseb li le. Ejwa, emmi. Dik blajta wkoll. U zopp! Di ma nista' nikol xejn wara issa jien. Il-lesson tal-mezz dil-ġimma bit-tablet għamilna division. Għabbiżi li taħdeja tajtu daqqa bit-tablet division jek għamiltlu. Issa, imnalla tajri Joseph Muscat kemm iħobbu il-Joseph Muscat jien. Isma, tafu l-imbat għaj punishment 1 week sħiħa għastajt nimmur id-drama. Issa jiena, peress li jiena laburist importanti li nitgħallem nirreċta. Għax la nikber tinseza bħal Joseph. Isma' Joseph, ftit jer soħra biss baqalu, mbagħad se jitlaq minn Prime Minister. Se jiftaħ restorant ta' sushi. Kollox nejjem. Ifemu minn dejjem kien nejjiki. U l-lum is a very special day għalija, għalix ġej l-ħabib tiegħi Xommula. Xommula, illi ħanamel sleepover. Hello! Tinduna li dar laburista di, għax id-damdim lant kon fid-dar kbire, ja ħasra. U kemm ġibt affarijiet mija? Għax il-mami tijaj tajd li tal-lejber mandom xej, allora ġibt kollox mija jalli jista' jkun. Kien xi żmien missa kemmilna fil-gvern, issa tniffangaw issa. Isma, jiena, please, għallimni fis-6:09 xadari tiqom kamieni, ta' Good night. Inti ħatorqot, għada man niskola. Intkom tal-gvern, araħna tal-iskola tal-oppozizjoni ta' Chiswick. Aħna jkollna biex dejjem inkunu bil-maqlub ta'kom. Good night. Good night. Jeffrey Policino Orlando!
Għaxek talaqom xorta laburisti ġijax daw komja. Għamlu one game Okay, nilabu one game bis, okay? Yes. But we sleep. Ma kwisi, ġiġ nabu I Spy. Kif tilabu spy? I Spy tara xaħġa tara biex tibdew tajda. Ija ħani bilabuwa. I Spy with my little eye something beginning with Kutra. No. Konrad Mitzi. Fej. Għambek għamru għadlam. No. No. Lieft. Okay, I don't... Kamodina. Fejna Teris? No. Ġoxxu, ma kalmitilek dil-loba. Mama tijaj. U xtaħdem il-marmi tijajk, ġox? Mama tijaj taħdem peressi laburisti kolla mal-gvern. Vera, isma, nistaj jena namel one. Kolla taja. I spy with my little blue beautiful eye. Something beginning with O. Ocean. No. Orangutang. No. Ostrina che mukraħ. No. No? No. Awdizet. Għalba għaxim kien bil-lejber u dizet. Għamiltu sfreġu minn kullum kien arana. Għadna għadin fil-gvernu bdiġa bl-ideja ambjent. Is-sozzija tijaj, Roslyn li ġib mill-Australja tijajt, illi intom mux li għandkom l-idea ambienta li mankomx idea. Iwek tajt ġoxxitzija Roslyn li ġiet mill-Australja. U xġiet tamel mill-Australja tilfet iċ-ċavetta tal-Australja holl! No, isma, tix nġildu bl-imħadet. Ejja ħantik xabab Għaslilma minn ħajsawtuna jarġaw tal-lejberek nġi zejtun. No. Inti għab ma mittu pilofaj. No, għax taj minn jajdina biex nkunu paċifisti, mux bħalkom moħkom biex jissawtu n-nies. Immaġina, intkom tal-lejber anka mħadda li supposti striħbijat toqtlu n-nies bija. Sowa tajta, it-tija sun tal-awċija li taħdem iċ-ċumbini, illi daw ta' nazzjonist intom bżon jirrelaxjaw sajmin speċjalment. Iwek tajt ġoxxitzija tsuntal li taħdem iċ-ċumbini, Simon. Awċija, msom. Simon, ma jistax jirrelaxja xintom li kollu tinkwitaw. Għadja minna exercise. Għamel kien imur bil-rota u t-nej jiktubieħu. Għala Joseph imur kull jum jgħot jiġri fl-istess post il-ġim. Ek tajt il-mami tijaj il-Joseph maqbut fl-istess post u waħħal il-Malta u kol. Jata! Wata! Ħata! Ejja law! Ejja law! No! You're cheating! No! You're cheating! No! Għandek il-hater! Imma l-pilla waw edha! Intko ħattini b'daqqa b'dak il-hater ma toqgħodni ġorasi nispiċċa fadira dem u nispiċċa nkanta bħal Renato. Mitna xej! Mitna barrani! U eja ummin jem xorta ma kien ħajġi rek xej. Intkom tal-Labor ma tajdux li intkom soldati tal-azzar u eja. Isma, shall we sleep? I'm not depressed. Okay. Smisseta, sama. Lej, fuqna zommu dejk. Samma fuq Josh, fuqi u anka fuq David Take. David Take minnu. Għaw dak joqgħod jaqlalkom il-ħara fuq il-101. Lej, fuq Joseph zommi il-vizjoni. Lil Joseph teħdik u lil Natina l-elezzjoni. Nitlob għaller Malta biex din tissoda. Imma l-importanti li Marlin Mana tibqa tivvota. U tal-Università biex il-proġett isir. Mhux flow diżett imma fil-baċir. Imma tafx nixtieq nitolbok żgur. Għal dan taħdejja li tekċ kemm huwa jur. U għal-ħabib tiegħi xommula kemmu maħruq. Imma l-importanti muliri ma tillitniex u żommli ħalqi maluq. I love you.
Għaxan dinas. Ġol pennina tal-ħarir. Xie zikka ti kanta da. Għandek ommok il-Madonna. Kommok vera, fija. U missirek il-bambin. Għax qasirna seba. U it-siju jieġi Beppe. L-assistent ta' Buzutti. L-avukat ta' Gaffarena. Basta jpalla jafidina. U di min għalilek di? Nħabba għalili, jisni għassajta fil-kuxjenza tijaj. Ġox il-kuxjenza tijaj. Hittit Klinstman. Kif dejquni daw tal-lejbe. Mux mal-saj minn Buzutti. Anke Joseph kif għazizni. Josh kem għandu l-sinu twil. Aj. Le, I'm asking, Josh. Kem għandu l-sinu twil? It's a question. Ara, le, eja noqdu. Noqdu. Tix noqdu, ikantu kolla flimkien u doqtu kolla f'daqqa minn flok nispiċaw il-show night u nispiċaw il-show kolla noqdu. Kullħat jintet. Eja nittewbu. Dak il-riqad nofsiħa tiġa. Eja, intet, ħanorġu. Good night. Orqot ġod sodda bwix daħkan. Anka intom kolla orqdu. Ek jispiċċa dan u san. U sinjuri, dak kien dan u sana lejkom! Thank you! Nistiednu fuq il-palk lil Ian Fene! Kienet bħala wkoll Dwarjana ma kellha impenjora. Il-bravo Klinsman! Sinjuri, id-dab u san! Grazzi! Grazzi ħafna tal-li kontu maħna, intkom uħeġin bħal kull sena ħana niġbru għal-kawza li vera jgħal-qalbna kontra fuq ir-riċerka tal-kanċer fit-tfal, hemm in-nies li qed jiġbru sena għaddit ġbarna 4,000 euro, għatu xi ħaġa kull wieħed, ikun nagħmlu biċċa xogħol tajba. Grazzi ban iktar shows miftuħin, ġifieri xandru l-kelma u jekk tridu tiġu saħdejna, ma nafx jekk niżlux illum imma l-lubar huwa miftuħ. Grazzi ħafna. Grazzi, sinjuri!